Fl-aħħar xhur Roberta Bella tkellem apertament dwar il-mossa tiegħu li jrid iwaqqaf liċ-ċittadini milli jitolbu li ssir investigazzjoni minn maġistrat. U bekk dan ifisser li persuni f'nola karigi jistgħu jabbużaw fil-pożizzjoni tagħhom u ċ-ċittadini Maltin u Għawċin ma jkunux jistgħu jieqfulhom. Quddiem din is-sitwazzjoni l-editur tal-Malta Today staqsa x'hemmx wieħed jaħbi biex il-Prim Ministru ta' pajjiżna stess qed jaħdem biex jittieħed id-dritt lil Maltin u l-Għawċin imorru l-qorti sabiex iwaqqfu xi abbuż li kapaċi jkun qed isir. L-editorjali nota kif il-Gvern qed ipinġi r-riforma bħala waħda li se tkun qed tipproteġi liċ-ċittadini mill-prosekuzzjoni minn dawk li skont il-Gvern qed jippruvaw jabbużaw mis-sistema ġudizzjarja. Iżda fil-verità din ir-riforma se tkun qed twassal biss biex tipproteġi lil ministri politiċi uffiċjali għolja milli jaffaċċjaw xi forma ta' skrutinju. Kif inhi l-liġi bħalissa kull ċittadin għandu dritt li jitlob lil qorti biex issir inkjesta maġisterjali jekk jissuspetta li hemm xi ħaġa li mhix timxi kif għandha timxi kaġun ta' xi abbuż minn xi individwu. Sistema li juried li effettiva sabiex diversi politiċi fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru tiegħu Konrad Mizzi kif ukoll Keith Kembri jaffaċċjaw akkużi ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus. La darba din is-sistema titwaqqaf kif irid Roberta Bella, allura dawn il-persuni oħrajn bħalhom ikunu jistgħu jabbużaw qisu xejn mhu xejn u qatt ma jaffaċċjaw xi forma ta' akkużi fil-qorti. Riforma li l-editorjali qisha bħala waħda li qed tqajjem suspett serju, tant li jistaqsi jekk Bella hux qed jaġġel permezz ta' dawn il-bidliet għax jibża minn xi forma ta' investigazzjoni li tista' timbarazzah. Jistaqsi wkoll minn xi xeżat qed jibża Roberta Bella hux qed jaħbi biex irid din ir-riforma tidħol fis-seħħ illum qabel għada. L-editur jagħlaq billi jgħid li n-nies ħaqhom tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet.